Żara l-ewwel darba pajjiżna l-bastiment CMA CGM Jacques Sade. Dan il-bastiment li wkoll mill-ewwel waqfa f'port fl-Ewropa huwa wieħed rivoluzzjonarju kif jaħdem bil-gass minflok fuels tradizzjonali li jniġġsu. Fil-fatt, l-użu tal-LNG f'dan il-bastiment iwassal għal tnaqqis ta' 99% fl-emissjonijiet tad-diossidu tal-kubrit, tnaqqis ta' 85% fl-emissjonijiet tad-diossidu tan-nitroġenu u tnaqqis fl-emissjonijiet tad-diossidu tal-karbonju b'20%. Barra minn hekk, il-vapur huwa attrezzat ukoll li jaħdem f'portijiet bis-sistema li jitfil magni u jaħdem bl-elettriku meta jkun sorġut. Preżenti għal din il-wasla kien hemm il-Ministru għat-Turiżmu u l-Protezzjoni tal-Konsumatur Giulia Farrugia Portelli, akkumpanjata mill-Ministru għat-Trasporti Jim Burch u l-Ambaxxatriċi Franċiża għal Malta Brigitte Kurmi. Il-Kap Eżekuttiv tal-Port Hilles, is-Sur David Magros, qal li bħalissa qed isir xogħol biex iżjed vapuri b'teknoloġija tal-LNG jibdew jgħaddu lejn pajjiżna u jsorġu fil-Port Hilles. Matul din is-sena sa Settembru laqa 1135 vapur u mal-1,600,000 container. Aktar minn 97,000 container kienu destinati lejn is-suq domestiku Malti.